Il-ħobza Maltija iktar ma jgħaddi żmien iktar qed isir popolari mal-Maltin u l-Awċin u issa wkoll mal-barranin. Jaħraq imma worth it ħanajdilkom għax ir-riħa tal-ħobż. Malti frisk ma'hux bħalu. Ħantikom ftit informazzjoni. Tafu li forn tradizzjonali jagħmel madwar 300 ħobża Maltija kuljum. Allura kif qed ilaħħu mad-domanda li dejjem qed iżżid hawn Malta u anke Għawdex u mhux bil-Maltin biss anke t-turisti jridu jiklu l-ħobż tagħna. U qed jgħidu tajdu intkom ma' gadgets x'għandu x'jaqsam mal-ħobż Malti. Illum ħana naraw biċċa apparat li ġi ddiżenjat għall-ħobż Malti biex isajjar il-ħobż. Tlaqna flimkien. Però qabel ma nidħol irrid nilbes daw. Illum ħana naraw l-ewwel magna automatika li sajjar il-ħobż Malti. Ir-riċetta baqgħet l-istess, is-sistema li kif issir il-ħobża baqgħet l-istess, id-differenza li hawnhekk qed jużaw fran li jżommu temperatura konsistenti. Ma għanna li l-Etienne li huwa l-Master Baker. Ma' l-Etienne, spiegħalna ftit din magna x'tagħmel eżatt. Mela, dal-fon huwa elektroniku. Da kollox ikkompjuterizzat, għandu il-ħin kif jgħaddi l-ħin il-palat mur toroġi l-ħobż wieħeda. Ġifieri hi kif qed naraw qed tagħmel palissa warajna hija ttieħu l-ħobża u ddaħal il-ħobża. Pala magna hija effiċenti ħafna u huna sepp hemm vantaġġi. Mela l-ewwel vantaġġ li għandek huwa li flok qed iddaħħal ħobża kif konna qabel qed iddaħħal 80 f'daqqa. U l-vantaġġ ieħor li għandek li huwa iktar ta' iġjeni għax minn titmixxej pratikament bidejk kif għandek inqas kontatt mal-ħobż mal-ħobż. Issa intkom kellkom bżonn modifikazzjoni. Iżgur m'għax qabel konna naqbdu ħobża waħda waħda u ndawruha bidejna. Illum is-sistema li għandna qed taqbad il-ħobża hi u ddawwarha stess. Ġifieri ddawwarha ġina minn rasa l-isfel. Għaliex daqshekk importanti? Għax inti meta tiegħu l-format tal-ħobża tal-Malti, il-wiċċ tagħmlu l-isfel, għalxiex. Il-wiċċ tagħmlu l-isfel għax jekk inti tagħmlu l-wiċċ fuq u l-ħobża tikber, il-wiċċ jiġilix ma jiġix krakjat bħal dak il-krakjatur li nafu l-ħobża tal-Malti kif inhi. Issa jekk li nsaqsik tafu tikkalkula kemm il-ħobża toħorġu kuljum. Mela, nikkalkula li kuljum noħorġu mal 4,000 ħobża. Era kemm għandna inħobbu l-ħobż Malti. Mela maħna għanna lil James. James, jien is-sistema verament inkredibli u jgħet tużaw kull tip ta' sħan li t-ġeneraw. Dom, tu biex t-installaw? Le, dak meta ridna namlu l-fabrikat about 4 snin ilu, ridna naraw eżatt il-vantagġi biex nikrejaw iktar eco-friendly. Fis-sistema, fis-sistema l-ambjent u koll, u fl-istess ħin nipproteġu koll il-tissira tal-ħobża Maltija. Ġifieri naħseb kellkom sam ħafna riċerka minn qabel biex tkun taf x'teknoloġija hemm minn barra. Ija, evvija, kellna mmorru fuq barra ġifieri tara makkenarju li kien diġà jeżisti, però il-tradizzjoni tagħna hija ħafna differenti minn ħobż ieħor li hemm pajjiżi oħra. Allura ridna nagħmlu riċerka biex nagħmluha mekkanizzata. Għaliex ħaltu f'daqshekk investiment biex intkom taħdmu l-ħobża Maltija? Mela, l-ewwel nett il-ħobża Maltija hija tradizzjoni tagħna l-Maltin u hija ħobża li ma ssibha mkien li f'ġo Malta. U minnaħa l-oħra wkoll il-ħobża Maltija hija iktar tajba s-saħħa milli l-ħobż fensi normali. Mela, issa ninsabu fuq il-bejt. Ma ħnibdew, jeżistu żewġ tipi ta' pannelli. Teżisti l-pannella li qed tuża id-dawl tax-xemx biex tikkrea l-elettriku u teżisti dik il-pannella ngħidulha wkoll li qed tuża sħana tax-xemx biex issaħħan l-ilma. Bħal dawl li għandi madwar, infatti jekk intkom id-dar għandkom solar water heater u qed juża sħana tax-xemx biex issaħħan likwidu speċjali li hemm ġo fih. Umbagħad din is-sħana qed tiġi trasferita għall-ilma li intkom tużaw biex tinħaslu u hekk qed tużaw is-sħana tax-xemx biex issaħħan l-ilma. Sa dawk kollha qed jagħmlu l-istess ħaġa ma l-ammont ta' ilma sħun li jikkrejaw mhux qed jintuża biss biex issaħħan l-ilma li tinħasel bih, qed jintuża wkoll għal xi ħaġa oħra. Ħa naraw flimkien. Imma qabel nurikom fejn tmur dik l-isħana, ħa nurikom biċċa apparat oħra di l-Eco Block. Di għajdula Heat Absorption Unit. Xini xola, mela xola jikif nafu għawek peress li jisir il-ħobż għandhom ħafna fran
U daw il-fran kollha jikkrejaw ħafna duħan. Id-duħan ġo fih għandu l-isħana. Allura xogħla din hija biex tassorbi l-isħana minn ġo dak id-duħan qabel ma jintilef. Ukoll jiffiltra d-duħan permezz ta' charcoal filters biex aħna ovvjament nieħdu ssib l-ambjent tagħna. Din l-isħana kollha li aħna ġenerajna barra bis-solar heater panels. U din is-sħana kollha li aħna tinġeneraw mid-duħan li ħireġ mill-fran, it-tnejn li huma sħana b'xejn, għax ovvjament inti x-xemx hija b'xejn u sħana bil-forsa tiġġenera mid-duħan, qed jiġu storjati hawn. Ġew dawn il-calorifiers, ishom thermoses kbar. Issa x'jiġi b'din is-sħana kollha? Ħamru naraw għax vera interessanti x'jagħmlu b'din l-isħana kollha. U dik l-isħana kollha tiġi hawnhekk. Ġo din il-cooling absorption unit. X'inhi di? Kif taħdem? Din hija air conditioning. Jiġifieri hija ħanajdu hekk il-moħħ tal-air conditioning ta' dal-kumpless kollu, ma x'għandu differenti. Din is-sistema ma jaħdimx bl-elettriku, ma tagħdu kif jista' jkun. Mela dik l-ilma sħun kollu li qed jiġġeneraw qed jgħaddi minn ġo fiha. U din il-magna qed tuża l-isħana li ħireġ ovvjament minn dan l-ilma minn pajpiet. Biex tiġġenera l-elettriku u ovvjament l-elettriku li qed tiġġenera qed tħaddem l-air conditioning u qed tkessaħ il-kumpless kollu. Sistema oħra li għandhom hawnhekk hija din, il-thermal oil heater. Mela, meta aħna insajru l-ħobs, is-sistema tradizzjonali hija li naħarqu xi ħaġa bħall-gass. Jew l-injam ħalli aħna nsaħnu l-forn u jsir il-ħobs. Il-problema hija di, mela inti meta taħraq xi ħaġa għandek ħafna konsum, jew ta' gass jew ta' injam, ukoll is-sħana tkun konċentrata fejn hemm il-fjamma, ma jkollokx l-istess ħana fil-forn kollu. Din is-sistema taħdem differenti. Xogħla hi li jissaħħan iż-żejt u ttellgħu sa 170 degrees, jiġifieri qed ngħidu temperatura għolja ħafna. Dan iż-żejt jinfirex ruħu mal-fran kollha li għandhom hawnhekk. U waqt li huwa għaddej qed jissaħħan il-fran u qed jikkrea ngħidulu bl-Ingliż even heating, jiġifieri l-isħana tkun l-istess kullimkien. Hekk ovvjament il-ħobs ħajsir aħjar u inti qed tifranka ħafna dawl għax m'għandekx ħruq ta' xi tip ta' fjuwil ukoll iż-żejt qed jiġi utilizzat u riutilizzat għax qed jinżel u jarġa' jitħa u jarġa' jsir sħun. Mela wara dal-ħin kollu hawnhekk nara l-ħobs isir inxomm irħa tal-ħobża Maltija għandi appetit biċċa ħobs tal-Malti. Hawnhekk għandi żgur minn fejn nażel u ħanikolha il-mod kif l-ommijiet kollha dejjem jgħidu tagħmilix hekk meta kont sajrek kont nagħmel mit-tarf.